4 persuni Maltin kollha nisa li fil-jiem li għaddew kienu il-Kenja bħala parti mill-grupp volontarju tal-Fondazzjoni Ju għall-esperjenza missjonarja irnexxielhom isalvaw tarbija minn mewta ċerta. Dan kif waqt li kienu qed jivvjaġġaw b'vann minn post tal-ieħor semgħu l-biki ta' tarbija li kienet f'idejn tifla. Dawn in-nisa Maltin Majra, Marika u Gertrude flimkien ma' Mariella, il-fundatriċi tal-organizzazzjoni Maltija Love & Peace, waqfu fil-pront u niżlu mill-van biex jaraw kienx hemm bżonn għajnuna. U r-riżulta li t-tifla ta' 14 sena fil-fatt kienet mit-tarbija li ma kienx taf kif kienet se tikkura. It-tifla irrikontatilhom li ta' 13 sena peress li kienet il-kbira tal-familja sabula raġel biex jiżżewwiġha u jkun jista' immantini l-ħuta. Stejjer komuni ħafna f'pajjiż bħal dan fejn dawn it-tfal jgħaddu minn ħafna abbużi sesswali u vjolenza. Din it-tifla ta' 13 sena spiċċat ħarġet ilha u llum għandha tarbija ta' sena li meta sabuha dawn il-Maltin kienet fi stat ta' saħħa gravi ħafna. Bilkemm kienet tista' tieħu nifs u kienet qisha tarbija ta' twelid. F'dak il-ħin l-iktar ħaġa urġenti kienet li b'xi mod din it-tarbija li ngħatat l-isem ta' Catherine titwassal fl-eqreb sptar. Wara vjaġġ ta' madwar 3 sigħat it-tarbija twasslet fl-isptar ta' Ngong fejn it-tobba spjegaw li kieku ma kienx l-isptar sa filgħaxija it-tarbija kienet tmut. L-istorja ta' din it-tarbija u ta' omma Patrizja se tkun waħda mill-istejjer li se jiġu rakkuntati waqt il-maratona Il-Missjoni Bżonnok, organizzata mill-Fondazzjoni Ju li se tixxandar fuq l-istazzjonijiet televiżivi lokali inkluż Net Television fi 13, 14 u 15 ta' Settembru li ġej.